Tabru emendi f'dawk li huma magħrufa bħala l-Wage Regulation Orders li kopru 32 settur differenti fis-suq tax-xogħol fosthom il-kostruzzjoni, l-ospitalità, it-trasport, il-ħaddiema tal-pjattaforma u s-settur tas-sigurtà. Waqt konferenza f'San Ġiljan is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul għalli waħda mill-aktar bidliet importanti titratta s-sick leave. Spjega li waqt li f'ċertu setturi s-sick leave jingħata mill-ewwel jum tax-xogħol f'oħrajn il-ħaddiem irid jistenna xhur biex jibda jgawdi minn dan id-dritt. Bil-bidliet il-ġodda kull ħaddiem se jkun intitolata għal sick leave sħiħ mill-ewwel jum tax-xogħol. Illum huwa riżultat ta' xhur twal ta' ħidma biex aġġornajna aktar minn 60 liġi li ilhom magħna mis-snin 50 illi kienu mhux ġusti mal-ħaddiema tagħna. Bidla oħra se titratta l-bereavement leave u l-leave għan switch. Dr. Ellul qal li minn issa l-qoddim kull ħaddiem se jkollu dritt ta' 30 bereavement leave u 30 marriage leave. Tħabbar ukoll li żgħażagħ ta' 16 u 17 sena li jħallsu l-paga minima mhux se jibqgħu joqilgħu inqas minn ħaddiem adulti fl-istess xogħol, dan għax se jibdew jitħallsu daqs kull adult ieħor. Il-bidliet se jfissru wkoll li min iħaddem iħallas ukoll l-uniformijiet jew il-biss protettiv meħtieġ minn ħaddiema. Dr. Ellul qal li dawn l-emendi kienu meħtieġa għax il-liġijiet tax-xogħol ma baqgħux jirriflettu realtajiet ta' ekonomija diġitali u xogħlijiet moderni. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi Diane Vella Muscat qalet li dawn il-bidliet huma frott konsultazzjoni ma' rappreżentanti tal-ħaddiema u ta' min iħaddem.